Prim Ministru, missier u fuq kollox uman. Il-poplu Malti kommoss bix-xena ta' Prim Ministru emozzjonat e kif ħarġet il-verità dwar il-Kalunja E-Grant. Verità li b'mod inekwivoku tnaddaf isem il-Prim Ministru familtu, waqt li minna jirriżulta li l-istorja E-Grant kienet l-ikbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna. Issa għandna prova ċara u indipendenti li l-ebda waħda mill-allegazzjonijiet li saru fil-konfront ta' Marti Michel tiegħi u tal-familja tiegħi jew nies qrib tagħna ma huma veritieri. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, fl-istess kamra li fiha fl-20 ta' April tas-sena l-oħra l-istess kelmiet, issa bil-provi il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din il-gidba mhux biss ġiet konfermata imma ċertifikata. Fil-waqt li elenka l-konklużjonijiet tal-inkjesta, fakkar kif dejjem kien konsistenti ma' dak li sostna sa mill-ewwel ġurnata meta ġiet ippubblikata din il-gidba. Qal li moralment ma kienx hemm bżonn inkjesta, iżda fl-irwol tiegħu bħala Prim Ministru hekk każ li jitolbu l-ogħla standards politiċi. Għalhekk weġġajna imma ma bżajniex meta qalulna li rridu jitfawna l-ħabs lili u l-Marti. Għax dak li llum huwa iċ-ċertifikat u maħluf quddiem Alla, konna nafuh mill-ewwel minuta li saret din l-allegazzjoni maħmuġa. Fakkar li minn dejjem kien ċar li jekk jirriżulta li kien hemm nitfa' verità f'dak li ġie allegat, jirriżenja. Illum, iswed fuq l-abjad, irriżulta li kien ħadd ieħor illi gideb fosthom l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li saħansitra niżel in-nies fit-toroq biex jipprova jiddistabilizza il-pajjiż. B'responsabbiltà ngħid li qatt fl-istorja ta' pajjiżna ma kellna politiku daqstant irresponsabbli li ġie qawwi jqum minn pajjiżu tant li perikola pajjiż sħiħ il-jobs ta' kull waħda u wieħed mill-familji Maltin u Għawċin jipprova jiddistabilizza pajjiż minn għalih għal gwadan personali u l-vanaglorja tiegħu biex minn għalih isir Prim Ministru billi jirkeb fuq gidba. Fil-waqt il-nota kif illum bdiet isir ġustizzja mhux biss miegħu ma' familtu imma anki ma' pajjiżu talab biex tintrefa' responsabbiltà politika. Nistenna minn ardew min li l-eks kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil jerfa' responsabbiltà politika kollha u jirreżenja minn kull kariga li jokkupa f'Malta u barra. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fi responsabiltajiet li qed iġorr il-kap nazzjonalista preżenti Adrian Delija li għandu jneħħel il Simon Busuttil minn kelliem għall-governanza tajba. Barra minn hekk Dr. Muscat innota li jekk Busuttil ma jirriżenjax minn jeddu għandu jkun Delija li jitolbu biex jirriżenja. Fin-nuqqas li ma jħux dawn il-passi, Dr. Delija jkun qed jiċċappasu wkoll f'dan l-attentat ta' frame-up elaborat biex jipprova jiddistabilizza pajjiż. Fil-waqt li reġa' tenna li fl-interess nazzjonali u fġieħ trasparenza għandha tiġi pubblikata l-inkjesta, il-Prim Ministru irringrazzja lil poplu Malti u Għawċi li għażel li jkun warajh anki meta kien hemm din il-gidba. Dalgħodu qomt determinat li kif dejjem qed jekk jgħidu li l-inkjesta tefet xi dubju fuq dak illi qedtilkom, illum kienet tkun l-aħħar ġurnata tiegħi bħala Prim Ministru. Issa ġie konfermat li qedtilkom il-verità. U għalhekk se nkompli naqdikom bħala Prim Ministru mill-lum stess. Viżibbilment emozzjonat, il-Prim Ministru qal li l-akbar dispjaċir tiegħu huwa li Martu Michel ma kinitx miegħu kif xtaqet tkun minħabba li bħalissa tinsab imsiefra brabta ma' ħidmita fil-volontarjat. Bil-lejl bkejna flimkien xi drabi. Nistaqsu għaliex kien hemm min gideb hekk fuqna. Xi stajna qatt għamilnielu. Iżda konna nqumu sodi u determinati li naħdmu aktar minn qatt qabel. Il-Prim Ministru kellu wkoll dan il-messaġġ għal uliedu li wkoll sofrew miegħu u ma' Martu. Ngħidilhom li la ommhom laqqas missierhom maħna sejrin il-ħabs. Ngħidilhom li missierhom huwa kburi li hu l-Prim Ministru ta' Malta u nittama li intom